Meta naħsbu fil-sinna, għajla jiġina f'moħħna sfin. Biss, Teatru Malta qed jisfida l-idejat tradizzjonali ta' x'jista' jsir bil-sinna, billi jinkludi sfin fi produzzjonijiet bil-Malti. It-tim tal-sinna ltaqa' ma' Xon Buħaġar sabiex isir jaf aktar dwar is-sinerġija bejn il-Malti u sfin. Teatru Malta ħadem ma' Zeffina fil-żewġ programmi li saru sissa, ħadem anka id fit mal-Kumpanija Nazzjonali ta' Sfin, Sfin Malta, fi produzzjonijiet bħal Boulevard ta' Francis Ebeyer, imma anka Sette, li kien xogħol ġdid b'kittieba ġejja mill-Ingilterra u New Victorians, u anka fi produzzjoni oħra forsi mhux fuq l-istess livell, mhux fuq l-istess ammont ta' sfin, imma fi produzzjoni oħra kellna koreografi, kellna anka l-idea ta' movement director. Ġifieri, direttur li qed jara kif jiċċaqalqu l-atturi, mhux bil-fors mal-mużika, imma anka mal-mużika. Ġifieri għamilniha ħafna, eżempju anka Fremont Fight Back fejn għamilna xogħol mal-boxers u kellna movement director li qed jikkrea koreografija mal-boxing. Illum il-ġurnata ir-rwol ta' movement director jiena personali anke bħala direttur teatrali nemmen bih ħafna. Id-dinja tat-teatru ta' sfin ilha bosta snin biex ma ngħidlekx kważi minn dejjem taħdem id fit mad-dinja tat-teatru. Fuq l-iktar livell popolari nsibu l-musical theatre. Dak li nsejħu l-musical theatre fejn tara iż-żeffina l-koreografi involuti u żeffina li huma wkoll atturi u kantanti. Però anke minn żmien il-kabarre, l-vaudeville. Ġifieri dak li bl-Ingliżi sejħu performing arts dejjem kellhom korrelazzjoni bejniethom biex jipproduċu l-aqwa xogħol possibbli, però anke fid-dinja kontemporanja. U l-bżonn ta' daw id-drammi ma naħsibx li kien bżonn jew neċessità ta' dram biss, imma tad-direttur, kienet l-għażla tad-direttur, l-istorja li trid tingħad, l-estetika li trid tinħoloq. Dewwejna 30,000 raġel neqsin sitta. Timmaġina? Ġara hawnhekk dakinhar. Hija l-għażla tal-artist illi ikollu dad-dibattitu bejn il-lingwa u l-moviment fejn jidħol sfin. Però nemmen illi il-Malti m'għandu xejn inqas minn lingwi oħra u anzi importanti illi ż-żeffina tagħna u anke l-teatranti jesperimentaw bil-lingwa tagħna u il-moviment u sfin daqs lingwi oħra. Minkejja li aħna t-Teatru Nazzjonali, il-Kumpanija tat-Teatru Nazzjonali, illi nżewġu sfin fil-produzzjoni tagħna bil-Malti hija waħda mill-prijoritajiet tagħna u anke nagħmluha kull sena kif diġà semmejt għamilniha fil-produzzjoni oħra li wieħed jista' jara fuq il-medja soċjali u l-website tagħna, imma il-proċess dejjem ikun differenti għal kull xogħol. Wieħed ma jistax jgħid dejjem tiġri hekk, m'hemmx formula, mhux kull proġett teatrali għandu riċetta partikolari, imma ġieli jkun hemm il-rwol tal-koreografu, ġieli d-direttur ikun il-koreografu, ġieli d-direttur ikun irid dak li nsejħulu movement director. Eżempju jiena fix-xogħlijiet tiegħi dejjem ikolli movement director. Għalfejn għax irriċ ma minn niddibatti fuq il-moviment. Forsi jiena qed nara l-istorja, qed nara ċertu estetika ma rridx xi ħadd li qed jara min-naħa tal-ġestikular, tal-moviment, tar-ritmu fejn jidħol il-moviment u r-ritmu. Ġbiem ħafna u ħafna ruoli differenti fil-proċess teatrali u nemmen li dar rwol ta' sfin, issekkux forma ta' koreografu, movement director, żeffina li qed jikkollaboraw fix-xogħol huwa kruċjali aktar minn qatt qabel, anke minħabba l-fatt li huwa iktar aċċessibbli jekk inti ma tifhimx il-lingwa li qed tara biha. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.